Il-Gvern nida proġett ta' tisbieħ fi 30 oqsma ta' djar tal-Gvern fosthom fil-Ħamrun, il-Furjana, is-Siġġiewi u Taġbiex. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes qal li x-xogħol ta' manutenzjoni se jsir b'investiment ta' 150,000 euro. Qal li b'dan l-investiment se jibbenefikaw 220 familja li jgħixu f'dawn l-oqsma ta' djar. Is-Segretarju Parlamentari qal li x-xogħol li se jsir għandu jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn ir-residenti. Il-manutenzjoni hija neċessarja dawn fuq kollox huma l-assi tal-Istat, ilhom iservu għal aktar minn 40 sena u allura rridu nindukrawhom biex inżommuhom fi stat tajjeb. Dan l-investiment mhux l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu. Fl-aħħar sentejn sar xogħol ta' manutenzjoni fi 63 binja oħra bi 320 miljun euro. Fondi li r-residenti kienu għażlu li jintefqu f'manutenzjoni ta' ħitan u soqfa, installazzjoni ta' bibien u twieqi ġodda, bdil ta' madum imkisser u l-installazzjoni ta' light fittings u intercoms fost l-oħrajn. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay qal li permezz ta' ħidma mill-kunsilli lokali l-awtorità qed taħdem eqreb tan-nies. Qal li dan ix-xogħol mhux biss itejjeb l-istat tal-post, iżda wkoll l-istil ta' ħajja tar-residenti li jgħixu fih. Żort uħud mix-xogħlijiet li qed isiru minn kunsilli lokali oħrajn u istess kienet ċieda ta' esperjenza li qalet isma' ma tafux differenza għamlet bejnietna anke bħala komunità illi tajtu attenzjoni l-xogħlijiet li qed isiru mhux biss fuq il-faċċata ma wkoll fuq il-komun u anke fil-bjut. Naħseb l-aqwa xhieda huma l-persuni stess li jgħixu f'daw il-komunitajiet. Is-Sindku ta' Taġbiex Max Zammit qal li x-xogħol li se jsir se jtejjeb lejxin ta' residenti. Hija sabiħ ħafna li jkun hemm kollaborazzjoni bejn il-Kunsilli Lokali, il-Ministeru u kif ukoll l-Awtorità tad-Djar li fl-aħjar interess ta' dritt tal-għajxien aħjar għar-residenti tal-lokalità ta' Taġbiex, f'dal każ kollaborazzjoni interna bejnietna jista' jkollna faċilitajiet aħjar li jistgħu jgawdu minnhom aħjar ir-residenti. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon qal li x-xogħol li qed isir mill-Gvern f'dan il-qasam qed iħalli differenza pożittiva fost il-familji Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.